Ninsabu hawn fuq il-fosos tal-Furjana fej propju għada se jkun qed isir il-ftuħ tal-lob tal-pajjiżi żgħar. Id-disin tal-palk huwa wieħed uniku hekk kif huwa magħmul mit-8 ponot tas-Salib ta' Malta u ġo fih għandu il-George Cross. Għaddejjin l-aħħar preparamenti qabel it-tnejjina ta' bidu għall-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa. Malta se tkun qed tospita dawn il-lobijiet bis-sem ta' bosta atleti fosthom kontinġent Malti b'saħħtu. Il-ftuħ se jsir fuq il-fosos tal-Furjana b'avveniment mill-isbaħ fuq palk majestus u ta' kobor li jieħu 3/4 tal-fosos, l-ewwel tip tax-xorta tiegħu. Tkellimna ma' Rosemary Merċieqa li tieħu ħsieb iċ-ċerimonji fih dan il-Kumitat Organizzattiv tal-GSSC. Ħajkun tribute to sport u tribute lejn dawn l-atleti li ilhom jaħdmu għal bosta snin. Is-sagrifiċċji tagħhom dak kollu li jgħaddu minnu għax inti biex tilħaq ċertu livell, ovvjament trid taħdem ħafna. Dan apparti li l-event ħajkun ipaxxilajn u dak li jkun se jieħu gost jara għax se jkun hemm sfin, se jkun hemm l-innu Malti li se jiġi kantat minn persuna rinomata li huwa Joseph Calleja, se jkun ukoll passaġġ li se juri is-sagrifiċċju ta' dawn l-atleti u t-triq tagħhom sakemm waslu hawnhekk. Spjegat kif il-palk se jkollu lil dawk preżenti maqsuma f'sezzjonijiet differenti skont l-irwol tagħhom, minn atleti għal volontira, raba u ħbieb tal-atleti u l-pubbliku in ġenerali fost oħrajn. Ix-show se jkun twil 90 minuta, bit-trasmissjoni tibda fid-9:15 ta' filgħaxija u se ssir ukoll parata bit-timijiet tal-atleti minn kull pajjiż. L-ispettaklu jintemm billi tinxtel it-torċa u minn hemm jingħata bidu għall-lob. Dawk li ma laħqux jixtru bilja tas-serata xorta waħda jistgħu jattendu fuq il-fosos tal-Furjana u jsegwu dan l-ispettaklu grandjuż.